L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jagħti stampa tal-qagħda finanzjarja tal-pajjiż. Fi frar id-dejn ta' pajjiżna kien jammonta għal 4 biljuni u 700 miljun euro. Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, id-dejn fl-aħħar sena żdied bi 370 miljun euro. Fuq dan id-dejn f'Jannar u frar biss tħallsu 36 miljun euro f'interessi, żieda ta' miljun euro fuq l-ewwel xahrejn ta' sena ilu. Dan ifisser li fl-ewwel xahrejn tas-sena tħallsu 600,000 euro kuljum fi maxijiet fuq id-dejn. Ifisser ukoll li f'Jannar u frar intefqu iktar fuq l-imax fuq id-dejn milli fuq spiża rikurrenti fl-edukazzjoni u spiża kapitali soċjali u fuq l-infrastruttura. Jirriżulta wkoll li matul l-ewwel xahrejn tas-sena il-Gvern żied l-ispiża tiegħu bi kważi 90 miljun euro fuq sena ilu. Din iż-żieda qawwija fl-ispiża tal-Gvern seħħet meta f'Jannar kien hemm possibilità konkreta li tissejjaħ elezzjoni ġenerali waqt fi frar kien hemm il-kampanja elettorali għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Jirriżulta matul l-ewwel xahrejn tas-sena id-deficit żdied b'51 miljun euro fuq sena ilu u laħaq il-151 miljun euro.